20 immigrant fil-biċċa l-kbira tagħhom Marokkini, it-tnejn filgħodu ħarbu miċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi. Fi-stqarrija s-servizzi ta' detenzjoni qalu li informaw lill-Pulizija li minnu fih bdew bit-tfittxija għal 19 l-immigrant Marokkin u ieħor ta' nazzjonalità Eġizzjana. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija waslu għas-sejbien ta' 9 mill-immigranti nieqsa miċ-ċentru ta' Ħalsafi. One News jinsab informat li l-immigranti ħarbu kollha f'daqqa għal ħabta tal-10 dalgħodu u mxew flimkien lejn iż-Żurrieq. Aktar tard huma ntlemħu qrib il-Kamra tan-Nar ta' Santa Ktarina żurrieq mistoħbin fil-ħaxix. Madankollu għadu mhux magħruf jekk ġewx arrestati. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin fil-waqt li għaddejja wkoll investigazzjoni interna fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi. Meta kkuntattjat minn One News il-Pulizija talbuna nibatu email uffiċjali għax stqarru li m'għandhomx informazzjoni dwar dan il-każ u ma kellhomx dettalji dwar kemm kienu qabdu mill-immigranti maħruba. F'inċident separat tard wara nofsinhar grupp ta' madwar 7 immigranti bdew ġlieda fiċ-ċentru ta' detenzjoni tal-Marsa. Is-sitwazzjoni kienet ikkontrollata mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit li waslu fuq il-post permezz ta' 5 karozzi. Hemmhekk il-Pulizija meddewhom mal-art u fittxewlhom wieħed wieħed. Meta kkuntattjati dwar dan l-inċident id-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Pubbliċi tal-Pulizija stqarru li kienu għadhom qed jiġbru l-informazzjoni dwar dan il-każ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.